Il-kandidata Laburista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Mary Gauci saħqet fuq il-ħtieġa ta' link permanenti bejn Malta u Għawdex. F'attività taħt it-tinda fir-Rabat, Gauci qalet li bħala Għawċija taf xi tfisser li ta' kuljum trid tbakkar kmieni biex taqsam il-fliegu. Qalet li din il-kampanja elettorali fissret għalija aktar ħin ta' vjaġġar bejn Malta u Għawdex u għarfet aktar il-bżonn ta' dan l-investiment kapitali biex tkun miġġielda l-insularità doppja. Mary Gauci qalet li baqgħet skantata kif id-Deputat Nazzjonalista Għawċi Chris Said ma baqax isemma leħnu dwar dan il-proġett. Hija nnotat ukoll il-U-turn li jagħmel il-Partit Nazzjonalista dwar dan il-proġett wara li vvota favur mozzjoni tal-Gvern biex jitwettaq dan il-proġett. Hija nnotat li ħafna Għawċin bħala ikollhom jaqsmu ta' kuljum bejn Malta u Għawdex. U llum bit-tkabbir ekonomiku f'Għawdex hemm ukoll ħafna Maltin li qed jażlu li jaħdmu f'Għawdex. Sostnit li għall-kuntrarju tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista jinsab determinat li jwettaq dan il-proġett. Qalet li għaddejjin studji serji taħt id-direzzjoni ta' Franco Merċija u tal-esperti. Il-kandidata Laburista għall-Parlament Ewropew Mary Gauci saħqet li l-mina hija bżonn kif ikkonfermaw bosta studji li diġà saru, inkluż taħt amministrazzjoni nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.